Alfons Maria Gallia, magħruf aħjar bħala Sur Fons, jibqa' magħruf għal bosta ħwejjeġ, fosthom għall-ħruġ tal-Kotba tal-Mogħdija taż-Żmien. Il-Professur William Zammit fissrilna l-importanza ta' dawn il-pubblikazzjonijiet. Il-Kotba tal-Mogħdija taż-Żmien kienet waħda mill-inizjattivi kbar illi seħħew fil-kuntest tal-ktib Malti. Kienet inizjattiva bikrija, ġifieri qed nitkellmu il-Kotba kienu joħorġu bejn tmiem is-seklu 19 sal-1915. U sal-lum għada waħda mill-ikbar serje ta' kotba bil-Malti illi qatt ħarġu dan qed nitkellmu fuq pubblikazzjoni ta' 100 xejn inqas minn 150 ktieb. L-inizjattiva kienet ġiet mill Alfons Maria Gallia. Alfons Maria Gallia kien bniedem ta' ħafna interessi, ħanajdu hekk. Kien bniedem benestant, kien bniedem kellu l-flus, kien ta' għall-kitba u stess, għamel ħafna xogħol ta' traduzzjoni, eċetera. Imma kien bniedem bruħ soċjali kbira. U waħda mill-affarijiet, istituti, eċetera. Waħda mill-inizjattivi importanti li ħa fil-kuntest tal-Malti ċertament hija appuntu il-famuża sensiela tal-Kotba tal-Mogħdija taż-Żmien. Jiġifieri dan qed nitkellmu inizjattiva ta' bniedem, Alfons Maria Gallia, illi ried illi il-poplu Malti dan qed nitkellmu fi żmien fejn il-letteratura bil-Malti kienet limitatissima. Apparti Kotba tat-Talb, eċetera, ma kellek prattikament xejn, jew xi gazzetta l-ewwel hemm. Mhux inqas minn 150 ktieb bil-Malti ikoprulek kull suġġett immaġinabbli, xi wħud minnhom miktubin oriġinali apposta għas-serje, oħrajn kienu diġà pubblikati u ġew inklużi ġew pubblikati parti mis-serje, traduzzjonijiet ta' xogħlijiet barranin, jiġifieri għandek varjetà kbira u qari li appella għall poplu. Kemm bħala kontenut, ħafna drabi kemm bħala element viżiv, jiġifieri għandek l-element ta' illustrazzjoni fihom daw il-kotba, kemm ukoll bħala prezz. Jiġifieri dawna kienu kotba irħas. Ħafna drabi kienu jinbiegħu inqas milli kienu jiswew attwalment biex tipproduċihom. Jiġifieri l-idea kienet id-disseminazzjoni tal-letteratura Maltija permezz ta' din is-serje. Huma punt ta' referenza dawn il għaliex sarak iż-żmien qatt ma kellek sensiela bħal dik, kotba illi mhumiex twal ħafna, jiġifieri dana kellek dak iż-żmien il-famuż rumanz tal-faxxiklu. Jiġifieri il-letteratura Maltija kellek daw ir-rumanzi illi n-nies kienu jixtru l-istess bis-sold fil-ġimgħa u inti taqqat rumanz ta' 800-900 faċċata, eċetera. Il-ġeneru huwa differenti. Jiġifieri hawnhekk qed titkellmu l-Kotba tal-Mogħdija taż-Żmien ħafna drabi għandek element edukattiv fihom. Jiġifieri mhux biss stejjer illi stejjer ħafna drabi b'element sessist, b'element razzist ħafna drabi bħalma kienu jkunu daw ir-romanzi tal-faxxikli. Jiġifieri għandek element qawwi wkoll edukattiv. L-idea kienet ukoll illi mhux biss tipprovdi letteratura bil-Malti, imma li dik il-letteratura tkun waħda edukattiva. L-istruttura kienet kotba mhux twal wisq, jiġifieri qed nitkellmu kotba li varjawlek bejn 60 u 120-150 paġna, jiġifieri m'għandekx tul. L-istess, l-idea hija li inti il-poplu tieħ xi ħaġa speċjalment xi ħaġa edukattiva mhux daqshekk tqila ħanajdu hekk. Għandek ukoll mill-lat ta' produzzjoni għandek l-element viżiv, jiġifieri dawn huma fost kotba tal-bidu tal-Malti illi għandek element konsiderevoli viżiv. Il-rumanz klassiku Malti tal-faxxiklu, pereżempju, ftit li xejn kellek, jiġifieri ikollok rumanz ta' 800 faċċata prattikament mingħajr ebda ħiel tal-viżwal. Il-Mogħdija taż-Żmien kienu differenti.
Għandek anke xogħol minnhom, pereżempju, il-ġmiel ta' disinji tal-kopertini illi kien ikollok. Jiġifieri għandek ukoll elementi interessanti ħaqhom studju ċertament mill-lat anki viżiv ta' produzzjoni. Minkejja ċ-ċokon tiegħu, f'pajjiżna nsibu bosta speċi ta' pjanti. F'din ir-rokna se nlaqgħukom ma' Jeffrey Xiberras li tkellem magħna dwar l-ismijiet li nagħtu lil ħxejjex, ismijiet ikkoloriti daqs il-fjuri nfushom ta' dawn il-pjanti. Rigward l-ispeċi ta' flora li tinkludi wkoll is-siġar, imma l-maġġoranza huma pjanti żgħar jew arbuxelli, għandna madwar il-fuq minn 1000 speċi rikordjati fi Gżejjer Maltin. Hemm dawk l-400 li ġew introdotti u l-komplement huma endemiċi dawk il-ftit 25 u l-komplement huma indiġeni. Rigward il-nomenklatura, diversi speċi għandhom iktar minn isem wieħed li ġie żviluppat matul is-snin jiddependi wkoll mill-lokalità. Fosthom il-ħaxix Angliża wkoll jissejjaħ qarsu minħabba li għandu toma qarsa hekk. Speċi interessanti li għandhom iktar minn isem wieħed huma li jissejħu bl-Ingliż l-orchids. Bil-Malti uffiċjalment huma l-orkidi, ma fi żmien l-antik kien jissejħulhom jew ħajja u mejta għax torqod fi staġun u fi staġun ieħor jew nkella bajtit il-fenek għax il-basla tagħhom tirriżempla t-testikoli ta' dawn il-kreaturi. Pjanti li ħadu l-isem minn annimal jew minn parti ta' annimal huma diversi. Fosthom pjanta komuni li tikber fix-xitwa ngħidulha siq il-ħamiema. Għax il-fjuri tagħha jixxibu ħafna s-siq ta' ħamiem jew ta' għasfur. Eżempju ieħor ta' pjanta komuni għalkemm bilkemm tidher hija pjanta żgħira jisimha siq il-brimba għax għandha il-fjuri tagħha, x-xibka tal-fjura tixbaħ ħafna is-saqajn tal-brimba. Waħda mill-iktar pjanti li hija komuni però għandha iktar minn isem wieħed hija l-erika. L-erika għandha fuq 5 ismijiet, għalkemm l-isem erika l-iktar li jintuża illum il-ġurnata għandha 5 ismijiet. Satar aħmar, savina, leħiet ix-xieħ, isopu u sintendi l-erika. L-isem jista' jkun jassoċja mal-post fejn tikber il-pjanta. Fosthom il-bjanka tal-irdum. Il-pjanta hija bajda bjanka u tikber fl-irdumijiet. Ukoll hemm is-siġra tal-irmiet, kif ukoll tissejjaħ xeb. X'aktarx fi żmien l-antik kienu jiġbru l-irmiet tagħha biex jaħslu l-ħwejjeġ. Waħda mill-pjanti endemiċi insibu fi Gżejjer Maltin hija ġiżi ta' Malta li tinstab l-iktar fl-irdumijiet ta' Għawdex u fiċin il-kosta wkoll. Fosthom wieħed mill-postijiet li nistgħu nsibuha hija Dwejra. Di sintendi tikber biss ħdej il-baħar. Pjanta li nsibu komuni fix-xari li endemika hija t-tenewt tax-xari, bl-Ingliż Maltese spurge. U tikber biss fix-xari fejn hu ġebel mikxuf u biftit ħamrija. Pjanti interessanti li għandhom ambjent partikolari insibu l-pankrazju li tikber biss kważi fil-ramel, fil-aram tar-ramel. Il-ħaġar prezzjuż ta' dadu huwa ktieb tfal bi kliem Fiona Gallia Patch u bil-illustrazzjonijiet ta' Donald Camilleri. F'din ir-rokna, it-tim tagħna libes il-kappell ta' dadu sabiex jidħol fid-dinja tiegħu u jitkixxef dwar il-ħaġar prezzjuż. Il-ktieb jismu l-ħaġar prezzjuż ta' dadu jitratta dwar dadu, dudu aħdar żgħir li jgħix bosta avventuri u jagħmel ħafna esperjenzi.
Bażikament fl-avventura tal-lum, fl-istorja tal-lum, dan dadu jsib it-teżor u dana jieħdu miegħu id-dar, jibda jassu sew, jibda jibża li kulħadd ġej biex jieħodulu, bilkemm joħroġ barra biex jiekol, jibda jaqbdu l-ġuħ, jħossu waħdu għax inqata' minn ma' kulħadd. U jum fost l-oħrajn jirrealizza li l-affarijiet prezzjużi fil-ħajja mhumiex affarijiet materjali, imma huma il-valuri bħal ħbiberija u l-affarijiet essenzjali bħal l-ikel, il-mistrieħ għax dan dadu laqqas biss beda jorqod bil-biża li ġejjin jisirqulu dat-teżor. U jum fost l-oħrajn jiddeċidi li jaqsam dat-teżor mal-komunità ta' dud fejn kien jgħix u iħossu liberu. Kuntentu għax issa ħeles minn toqla kbira u kuntenti sħabu għaliex issa għandhom teżor sabiħ xi gawdu. Il-ħaġar prezzjuż kien għadu jleq u jpaxxi l-għajn, iżda dadu beda jinteba li ma kienx aqwa mill-ħbiberija u mill-affarijiet sempliċi tal-ħajja. Dadu qabad il-kaxxa tal-fidda u telaq bija lejn ir-raħal. Kien niexa fowda u abjad karti. Kulħadd feraħ meta rah. Sħabu d-dud daru miegħu. Urihom it-teżor tiegħu u qalilhom: nixtieq inqiegħed dan it-ħaġar prezzjuż fil-mużew tar-raħal sabiex jitgawda minn kulħadd. Il-ħajra l-kitba bdiet wara li kelli it-tfal dawn kienu jitolbuni biex naqra l-hom storja qabel jorqdu. Bdejt nivvinta l-istejjer minn moħħi wara kull waħda kont ngħid bejn u bejn ruħi kemm ħarġet ħelwa din l-istorja u ġurnata wara l-oħra, storja wara l-oħra. U fl-aħħar iddeċidejt li dawn l-istejjer naqbad u niktibhom. U bekk inħoloq propju dal-karattru ta' dadu. Tibtom bil-Malti għax hija l-lingwa tagħna u jiena nemmen li tfal għandhom jiġu esposti mhux biss għall-Ingliż imma wkoll għall-Malti u li d-dmir tagħna l-awturi li nippromovu l-lingwa Maltija fost uliedna. Huwa ammirat għal tfal ta' 8-9 snin imma ovvjament imbagħad jiddependi l-abbiltà tal-qari ta' dak li jkun. L-edukaturi jistgħu jużaw bħala ktieb supplementari fejn jista' jingħata d-dar ta' din l-età tfal suppost ikunu kapaċi jaqraw wieħedhom, ma anki tfal iżgħar il-ġenituri jistgħu jaqrawulhom id-dar u hemm ħafna stampi sbieħ immens fejn tfal anki iżgħar jistgħu jifhmu x'qed jiġri fl-istorja anke jekk mhumiex kapaċi jaqraw l-istorja wieħedhom. X'jiswa li jkollok it-teżori kollha tad-dinja jekk tkun waħdek u ma tgawdix il-ħajja. Is-sindku tar-raħal, is-Sur Verme, semax għal dadu qabel miegħu 100%. Kien kuntent li kien se jkollu attrazzjoni bħal dik fil-Mużew tar-Raħal għastenna li kienet se tiġbed ħafna turisti. Madankollu kien aktar impressjonat bil-kliem għaref ta' dak id-dudu żagħżugħ. Ekku dadu, il-ferħ ta' vera jiġi meta naqsmu dak li għandna ma' ħaddieħor. Meta nagħmlu opri tajba, ngħidu kliem ta' kuraġġ u meta nużaw il-ħiliet tagħna għas-servizz ta' ħaddieħor. Dan kollu jagħmilna aktar sinjuri, aktar mill-ikbar teżor li qatt jista' jkollna, spjega is-sindku. Jgħidu li fi żmien tal-bżonn anki żgħar isiru qawwija u jqumu fuq saqajhom u jitwildu bħala brave warrior. Din l-istorja kif jien tal-White il-maħbuba omna kitxejt il-ħakkiem u rbaħtina l-ħelsin. Mariella! Il-film Ħallini Ħanini għamel ħoss mhux biss f'Malta, imma wkoll lil fost l-oħrajn bi premju l-Polonja. F'din ir-rokna se nagħtu ħarsa lejn dan il-film u lejn l-użu tal-lingwa Maltija fuq l-iskrin il-kbir. Il-mixja lejn l-erf, il-warrior Mariella! tistenna il-moment it-tajjeb.
dejjem attenta. Ħallini Ħanini huwa film ta' Samira D'Amato, kitbet dan il-film u hija direttriċi. Il-film jittratta perjodu fl-istorja ta' Malta meta Malta kienet kisbet l-indipendenza. Hija storja dwar familja li ssib ruħha taqlib finanzjarja u emozjonali hekk kif l-influenza Britannika tibda tonqos fil-Gżira Maltija. L-istorja tirrakkonta permezz ta' Marjella, naraw mill-perspettiva tagħha, hija tfajla ċkejkna u nara mqarba, u qed tipprova tagħmel sens ta' da kollu li qed jiġri madwarha. Kemm min sabiħa. Issa jiġi l-Ingliż doqlu xi ħaġa fuq il-pjanu. Josephine. Martin doqlu li dak il-ġedra. In English, Ħanini. I don't want to play for that turnip. Meta tħares fuċċi l-periklu, ħaġa waħda żgur ċara. Iddefendi n-nies li tħobb. Samira l-ewwel nett hija nofsa Maltija, missiera huwa Malti u amma Ġermaniża. Hi ridet tagħmel film ibbażat fuq l-istorja ta' Malta u dan il-film jinkludi xeni dedikati għal komplessi tal-lingwa tagħna. Hi tagħmel użu attiva mill-code switching mill-Ingliż u Malti, jiġifieri qed tirreferi għal klassi, qed tirreferi għall-Ingliżi li kienu hawn li jitkellmu bil-Malti u mbagħad fid-dar konna nitkellmu bil-Malti. F'dirija tagħmel użu minn dan il-mod kif nitkellmu, mod realistika. Ma tagħmilx pass ħażin. Charlie li ftit. Dak l-Ingliż se jħodna miegħu jew le l-Ingilterra. Ir-rebħa waslet. Kull m'hemm bżonn it-tiġiġa maħruqa. Samir deċidiet li tikteb l-iskript bl-Ingliż l-ewwel. Mbagħad ħadmet ma' missiera li hu kien tifel dal-perjodu ta' żmien li qed nitkellmu u għejna biex titraduċi dan il-film, dan is-skript mill-Ingliż għal Malti. Kien proċess twil, ħafna, imma ħadmu flimkien biex jista' jkollhom storja li l-lingwa hija kif jiftakaru kif kien jitkellmu f'dak iż-żminijiet. Mariella, what did your father just tell you? Go on, practice. Ma wasalt tard wisq. Is-Sinjur Sirkin kien ġaqa bata. Issa qbajtin biss. Waħdi. Imma bla biża'. Marjella! Din hija mistoqsija komplessa ħafna. Iżda l-film jagħtina l-opportunità li nikkomunikaw l-istejjer tagħna stess. Id-diversità lingwistika fiċ-ċinema hija parti importanti mill-ġid kulturali. Il-Malti huwa parti mill-identità tagħna u dan għandu jiġi rifless fuq l-iskrin. U nistgħu naqsmu wkoll il-wirt kulturali u nazzjonali tagħna ma' nies barra minn Malta. U żgur għadu jkun hemm aktar sforzi holistiċi biex jipprovdu opportunitajiet għal produtturi tal-films biex ikunu jistgħu jagħmlu dan. Għalija dak. Grazzi pupa. Tinkwitax pa, mhux ħanerġa' nipprova noqslok. Naf jiena, naf, isma'. Importat baxxilu waħda rediffusion hekk jogħġbok. Le, Marjella, baxxilu għad, lek mhux ollilu. Baxxilu għad, le mhux baxxilu. Sa tagħmel dawn? Fejn sejra bihom? Marjella! Ġibhom law! Patrick Samut huwa l-editur tar-rivista Il Pont, imma huwa wkoll poeta li jikteb bilsna differenti. Ewlieni fosthom il-Malti. F'din ir-rokna, Patrick jiltaqa' magħna sabiex jaqsam xi riflessjonijiet dwar il-kitba tal-poeżija.
bniedem iħoss dak il-bżonn xi kultant illi jesprimi ruħu. U hemm nies bħali illi iħossu dan il-bżonn li jesprimu ruħhom anke permezz tal-kitba. U l-kitba fil-kastija ħadet ukoll il-forma ta' versi ta' poeżija. L-iktar temi għal-qalbi huma it-tema soċjo-politika u anki t-tema ambjentali, għalkemm nikteb ukoll dwar relazzjonijiet umani, imħabba, il-familja. Nikteb ħafna dwar ambjent, bħalma kulħadd jinnota sewwa fid-dinja tal-lum hemm bżonn li nagħtu iktar importanza lill-ambjent naturali madwarna u jiena wieħed minn dawk il-kittieba illi nħoss il-bżonn illi nleħħen ukoll il-vuċi ta' kreaturi sewwa bħalma huma s-siġar fost l-oħrajn illi m'għandhomx leħen. It-tema wkoll politika u soċjali, dik hija xi ħaġa li tolqot bosta nies, hemm min iħobb jaqra l-gazzetta, l-aħbarijiet, hemm min iħobb joħroġ fil-pjazza jgħid il-ħsibijiet tiegħu dwar dawn l-affarijiet. Jiena xi drabi nkun għall-kwiet jiġini ħsieb jew nisma' aħbar u tiġini din l-ispirazzjoni biex nikteb il-kummenti tiegħi forma ta' versi. Biex tikteb l-ewwel trid taqra ħafna. Hija xi ħaġa li jgħiduha anki kittieba stabbiliti kemm Maltin kif ukoll barranin. L-idea hija l-ewwel taqra ħafna, ma taqrax biss bil-Malti, ma taqrax biss letteratura Maltija, ma kemm jista' jkun taqra anke bilsna barranin anke letteraturi barranin. U bad hemm min jgħidlek apparti li taqra ħafna, trid tikteb ftit u mbagħad minn dak il-ftit tarmi ħafna, ħalli fl-aħħar mill-aħħar il-prodott finali ikun prodott b'saħħtu ħafna. Però l-istess, il-kitba hija bħal kwalinkwa sena biex tikteb u biex tikteb prodott tajjeb inti trid tkun bniedem ta' esperjenza u anki ta' ċerta prattika fis-suġġett. Importanti ħafna r-reviżjoni u l-editjar meta tiġi biex tikteb. Kif għadt qabel il-kitba hija sena u jiena spiss ngħid illi min jikteb isu wkoll bniedem tas-sena nqablu pereżempju ma' Mastru Daxxa. Hemm Mastru Daxxa tajjeb u hemm Mastru Daxxa inqas tajjeb. Hemm mejda illi kapaċi toħroġ imperfetta, iż-żaqżaq mhix irfinata, kapaċi il-wiċċ ikollu ċerti skalt tobrox idejk miegħu. U l-istess il-kitba sewwa, il-kitba hemm kitba illi min ikun jiktibha mal-ewwel daqqa ta' ħsieb u ma jagħtix kasa, però mbagħad meta jaqra jinduna illi tkun nieqsa ħafna minn irfinar. Il-kittib tajjeb, il-kittib ta' sena, il-kittib ta' esperjenza, din il-ħaġa ma jaċċettaħiex. L-editjar u il-reviżjonar tal-kitba tiegħu ġieli naf min jiena qabel ma joħroġ poeżija jew romanz partikolari jgħid illi ikun qrah 6 darbiet u mbagħad jagħtih lill-pubblikatur biex joħroġ għad-dawl. Din hija poeżija mill-aħħar ġabra ta' poeżija tiegħi jisimha Leħħiet. Il-poeżija ġġib l-isem Fil-bitħa ta' Gaza. It-tema hija tema soċjali politika. Fil-bitħa ta' Gaza. Fil-bitħa Gaza kultant żmien tfaqqa tilwima waqt is-sija tar-rikreazzjoni. U kulħadd jintefa' jgħajjad jagħtu. Fil-waqt li żewġ bulies ikunu qed isawtu lil xulxin biċ-ċinturin. Kulħadd jieqaf minn dak li jkun qed jagħmel għal waqt qasir biex igawdi dan l-ispettaklu b'xejn u għaddiju l-lob tal-boċċi u tal-ħarba jew tal-ħanżira għax l-attenzjoni taqa' kollha fuq dat tnejn. Fil-bitħa Gaza kultant żmien tfaqqat il-wima biex bil-mod il-jum jittebba bid-demm u bid-benġil. U ntant is-setana jilagħbu l-boċċi, tal-punent jilagħbu ħarba u żewġ bulies bil-pun jagħtu u jitqatlu għal ħanżira. U l-kol kemm aħna immaxtru għaddell ta' xejn ta' ftira. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.